Ġew imħabbra numru ta' riformi li mil-lum stess jibdew isiru fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, dan wara li l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri ippubblika r-rapport tal-inkjesta li saret fuq il-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Din l-inkjesta kien ħataraw stess f'Awwissu li għadda u llum ġiet konkluża. F'konferenza tal-aħbarijiet tqar kif illum il-Gvern huwa impenjat li jwettaq 32 rakkomandazzjoni li ħarġu mill-inkjesta. Fost dawn hemm il-ħtieġa ta' aktar checks and balances fis-sistema u miżuri mirati biex tissaħħaħ il-qagħda psiko-soċjali tal-priġunieri. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru ħabbar numru ta' riformi li ser jibdew jitwettqu mill-lum stess. L-ewwel riforma hija twaqqif ta' kummissarju għal ħarsien u żvilupp tal-priġunieri. Dan ser ikun uffiċċju indipendenti li ser ikun responsabbli li jippromovi u jissalvagwardja drittijiet tal-priġunieri. Riforma oħra li ser tidħol fis-seħħ mill-lum stess hija t-tisħiħ tal-bord tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Dan fil-waqt li fil-konfini tal-Faċilità Korrettiva ser ikun qed jitwaqqaf ċentru riabilitattiv Massimiliano Kolbe. Il-bini ta' dan iċ-ċentru ġdid huwa wieħed mill-miżuri tal-baġġett tas-sena d-dieħla. Huwa stqar kif bħalissa għaddejjin konsultazzjonijiet ma' entitajiet non-governattivi li huma interessati li jmexxu dan iċ-ċentru flimkien mal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi. Spjega wkoll kif diġà beda x-xogħol ta' tħaffir fis-sit sabiex fi ftit ta' żmien ieħor ikun jista' jibda l-bini taċ-ċentru. Ħabbar ukoll kif ser titwaqqaf ukoll family room barra l-konfini tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin sabiex il-priġunieri jiltaqgħu mal-familja tagħhom barra il-bini tal-ħabs. Tħabbar ukoll kif ġie ffirmat ftehim mal-Kulleġġ Malti għall-Arti u x-Xjenza l-MCAST li permezz tiegħu ser ikun hemm edukaturi tal-MCAST li jmorru fil-faċilità u jagħtu tagħlim akkreditat lil priġunieri fuq snajja differenti. Stqar kif ser tintuża wkoll it-teknoloġija tal-electronic tagging. Barra dawn ir-riformi ser ikun hemm tibdil fil-liġi sabiex il-priġunier meta jtemm is-sentenza ma joħroġ mill-ħabs fil-għaxija iżda f'nofs il-jum sabiex tkun eħfef biex il-priġunier jagħmel l-ewwel passi tiegħu lura fis-soċjetà. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Camilleri stqar kif ftit tal-jimilu ġie ppubblikat ukoll rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-Aġenzija li tmexxi l-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. L-Awditur Ġenerali fost l-oħrajn jinnota kif kontrast ma' snin preċedenti illum il-ħabs huwa iżjed sigur b'sistema iżjed organizzata. Fost l-oħrajn l-Awditur Ġenerali semma t-tisħiħ li sar fil-manutenzjoni u l-infrastruttura tal-faċilità, l-investiment fil-Medical Intervention Room, l-indafa kbira li l-lumen fil-ħabs, l-eradikazzjoni ta' droga u l-investiment kbir li kien hemm fit-titjib tal-faċilità. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri stqar kif jekk jintilef dak li nkiseb fl-aħħar snin ma jkunx jista' jkompli jsir iżjed titjib fil-faċilità. Jekk inħallu illi nerġgħu lura d-diżordni għall-ġungla li kien hemm qabel, ma jista' jsir xejn minn dan. Ma jista' jsir l-ebda reabilitazzjoni. Praħna kommessi illi allura nkomplu nibnu fuq l-ordni li hemm illum, fuq l-ordni li fl-aħħar snin kienet preżenti ġewwa faċilità u allura nkunu f'pożizzjoni li implementaw dawn ir-rakkomandazzjonijiet. Il-Ministru Byron Camilleri kwota mis-sentenza tal-Qorti ir-Repubblika ta' Malta kontra Joseph Bickel li fiha l-Qorti kienet qalet li l-verdett tal-ġurati kien mhux biss kontra Bickel iżda kontra s-sistema li permettieta topera b'impunità f'sistema li m'hemm xejn correctional fiha. Il-Ministru Camilleri stqar kif min dak iż-żmien kien parti minn dik is-sistema m'għandu l-ebda kredibilità jitkellem fuq il-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet ħabbar ukoll kif Robert Brinkaw fil-jiem li ġejjin mistenni jsir il-kap eżekuttiv tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u mhux aktar l-aġent kap eżekuttiv.